Eżistijaj fl-aħħar katakezi li konna qegħdin nagħmlu kont qed nirrifletti magħkom dwar il-messaġġ ta' Monsignor Arċisqof Pawlu Cremona fil-festa ta' Pentekoste 2011 meta għamlilna diskors sabiħ immens, mhux biss assu sabiħ imma xuha validu għalhekk għażilt li nirrifletti fuqu għax tkun ħasra kien ħallu l-kelma tar-raj tagħna tal-Arċisqof tgħaddi f'widnejn torox. Inħoss li għandna ħafna minn din it-tendenza fil-Knisja f'Malta hekk li diskorsi profetiċi li jagħtuna l-isfijiet tagħna qegħdin inħalluhom għaddejjin u jaqgħu fuq widnejn torox, mhux fuq min mhux nisrani, imma fuq min hu nisrani, fuq min imur il-Knisja kuljum biex niftehmu, fuq min jersaq il-Knisja li nartaħat. U nixtieq niftħu widnejna u qalbna beraħ jekk iridu nemnu għall-inqas jekk nemnu illi l-mulej ikellimna li Ġesu qed ikellimna permezz tal-isqof tagħna. U kont qed naqsam magħkom kif illi hekk l-Arċisqof qalilna li aħna qegħdin ngħixu f'kultura li tbidlet, kultura li xi drabi m'għadix taqbel mal-valuri ta' Ġesu, tal-Vanġelu, tal-Knisja. Kultura li xi drabi hija aggressiva, ġifieri hija wkoll kontra, toħodha b'mod aggressiv, kontra Kristu, kontra l-Knisja, kontra t-talim ta' Ġesu tal-Knisja. U f'dan kollu illi n-nisran illum ħajkun f'taqbida. Ma jistax jgħix il-fidi tiegħu nisranija b'mod komdu. Ħajkun f'taqbida, ħajkun taqbida fix-xogħol, taqbida fil-familja, għaliex il-valuri huma differenti. L-Arċisqof kienet jgħidilna li f'dan kollu għandna bżonn il-grazzi ta' Pentekoste li niżel fuq l-apostli li daw lilhom moħħhom il-mod kif huma jħarsu lejn is-soċjetà u kebbes qalbhom bin-nar ta' mħabba li waslu l-esperjenza ħajja tagħhom ta' Ġesu lis-soċjetà. Mhux ħan ripeti dak kollu l-qal għax kienet l-ewwel katakesi li għamilt fuq dan is-suġġett. Ħankompli minn fejn ħallejt dwar l-omelija tal-Arċisqof. L-ewwel punti kienu dawk li għamilthom fil-qosor issa. L-Arċisqof eżistijaj kien qed jagħmlilna enfasi il-bżonn illi meta komunità tiġġedded, kull grupp li jiġġedded, meta jiġi biex jiġġedded iħares lejn il-bidu tiegħu, iħares lejn l-oriġini tiegħu biex huwa jiġġedded. Jara x'ġara fil-bidu biex ikun jista' jħares lura ħalli jerġa' jaqbad dik id-dinamika tal-bidu li ġġib it-tiġġiet tiegħu. Jekk nista' nagħti dal-eżempju forsi tifhmuni aħjar. Vleġġa aktar ma toħodha lura mhux biex tibqem, però biex tkun tiflaħ tispara il-qudiem. U hekk irid ikun eżistijaj it-tiġdid ta' Knisja f'Malta. Irridu mmorru lura. Lejn xiex ħammorru lura? Lejn xiex ħammorru lura biex nistgħu niġġeddu? L-Isqof qed jgħidilna li kull grupp biex jiġġedded imur lura għall-oriġini tiegħu. Aħna f'Malta lejn issa mmorru lura. Ikun gwaj jekk ikun hawn min jaħseb fil-Knisja fl-insara tal-lum li mmorru lura ġifieri mmorru għall-Knisja ta' xi 40-60 sena ilu. Ma nistgħux immorru lejn dak il-mument biex il-Knisja f'Malta tiġġedded. Għax jekk immorru dak il-mument se nsibu kultura li hija differenti mill-kultura tagħna llum. Kultura fejn più o meno l-fidi nisranija kienet aċċettata. Irridu mmorru għal żminijiet iktar bikrija meta l-fidi nisranija ma kienx aċċettata fis-soċjetà u għalhekk l-Arċisqof qed jipproponi li mmorru għal bidu ta' twelid tal-Knisja, ġifieri għal Ġerusalemm. Għaċ-ċenaklu ta' Ġerusalemm. Irridu mmorru lura u hemmhekk. Irridu nħarsu lejn dik l-esperjenza tal-Knisja biex minn hemmhekk il-Knisja terġa' tiġġedded, tkun ta' daw l-ispirazzjoni għalina llum. L-Arċisqof qed jgħid li għandna bżonn niġġeddu eżistijaj. Għandna bżonn niġġedded juża din il-kelma. Tiġġedded. Inti temmen illi int personalment għandek bżonn tiġġedded li l-komunità nisranija, l-parroċċa tiegħek, il-Knisja f'Malta trid tiġġedded. Jekk temmen li aħna tajbin kif aħna, inti żbaljat. Skużani ngħidlek jekk mhix kwistjoni ta' opinjoni, żbaljat. Jekk ma realizzajtx li għandna bżonn niġġeddu, iftaħ għajnejk. X'qed tkun nisrani fil-Knisja f'Malta llum? Iftaħ għajnejk, il-Knisja għandha bżonn tiġġedded. Għandha bżonn titbiddel. Titbiddel ma jfissirx li tibda tmixja mas-soċjetà skont il-valuri tagħha.
imma li tmur lura l-esperjenza oriġinali ta' Kristu tal-qawwa ta' Pentekoste biex tkun tista' twassal il-messaġġ ta' Ġesu, il-persuna ta' Ġesu fi żminijietna li huma tan differenti. Qegħdin jitbidlu. Imma għandna bżonn niġġeddu, jekk naħsbu nistgħu nibqgħu kif aħna, il-Knisja f'Malta ħatgħix funeral twil tagħha stess. Se nagħmlu suwiċidju. Jekk aħna rridu li titbiddel is-soċjetà mingħajr ma niġġeddu aħna nagħmlu suwiċidju bħala Knisja. Ma nistgħux niħtlu f'din il-mentalità li issa aħna nibqgħu kif aħna u s-soċjetà titbiddel għax hija ħażina, hija tmur lura, hija titlef il-valuri, hija tibdel il-valuri. F'soċjetà li qed titbiddel anke l-Knisja titbiddel, ma jfissirx il-Knisja titlef il-messaġġ, il-valuri tagħha, l-ispirtwal tagħha. Imma titbiddel u naraw xi jfisser dan it-tiġdid. Għaliex hemm bżonn dan it-tiġdid? Ħanikwota l-Arċisqof. Dejjem jiġri u ġara kemm il-darba fl-istorja tal-Knisja li matul iż-żmien forsi jieħtlu nuqqas ta' ħeġġa, telqa u aljenazzjoni. Daw it-tlet affarijiet issa toqgħodx twaħħa fil-kappillan u fil-kurja u fil-Knisja fik lilek qed inkellem dal-ħin. U taħrabx mill qed ngħidlek. Int hemm nuqqas ta' ħeġġa fik u toqgħodx twaħħal f'ħadd ieħor għax int bħala nisrani hemm nuqqas ta' ħeġġa fik iva u le. Int nisrani tal-kumdita, nisrani ta' nar taħat, nisrani tirtira, nisrani l-fqalbek m'hemm xejn jaħraq għal Kristu, għal bniedem. X'int bla ħeġġa, bla toma, insipidu, skadut, meħleqtajt, daw li sirt dlam, x'nisrani int? Telqa, mitluq, dgor, nisrani dgor, fik erda, iddejjaq lilek kulħadd toħol miegħek. Ma tagħti l-ebda ta' tama ta' xejn. Dgor, mitluq, tikkritika l-kulħadd u inti stess ma tagħmel xejn, tikkritika l-kappillan, il-kunsill, laqdiet il-movimenti u int bidek fuq żeqqek ma tagħmel xejn, mitluq. Aljenat? Int nisrani aljenat? Aljenat bid-divertiment tiegħek, aljenat bl-idejat tiegħek, aljenat forsi anke b'ċirkustanzi stess ta' Knisja f'Malta, aljenat fil-festi, aljenat f'ħafna devozzjonijiet, aljenat fil-karrierizmu fil-Knisja, aljenat biex billi int tinqeda bl-affarijiet tal-Knisja biex tippromovi t-talenti tiegħek ħalli tħossok tajjeb int, ħalli kulħadd isir jaf bik, tagħmel show bik innifsek minn fuq dar il-Knisja. Aljenat. Sta' jkun diversi aljenazzjonijiet eżisti fil-Knisja tafux. Aljenat bina nfusna, x-xitan jaljenana. Taħseb li l-problemi tiegħek huma l-iktar problemi importanti fil-Knisja. Aħna l-qalb tagħna eżistijej li tmur lil mid-batija u diffikultajiet tagħna. Irridu ninfetħu bħalma Ġesu fuq is-salib jinfetaħ għall-bniedem sħiħ għall-maħfra. Ma jingħalaqx fid-batija tiegħu ma jinfetaħ. Irridu naraw jekk aħna ħniex insara b'nuqqas ta' ħeġġa mitluqa u aljenati. Jekk għandna bżonn, jekk għedna hekk, verament għandna bżonn tiġdid kif jgħid l-Arċisqof. U nixtieq insemmi 4 punti milli jsemmi l-Arċisqof eżisti jgħid dwar hekk dan il-bżonn ta' tiġdid. L-Arċisqof jitkellem mill-qari tal-ġurnata hija drawwa sabiħa li għandu l-Monsinjur Arċisqof illi il-Vanġelu u l-qari tal-ġurnata dejjem jieħodhom verament bħala kelma tal-Alla lina u jikkummenta fuqhom tkun xi tkun iċ-ċirkustanza. L-Isqof ma tantx iħobb ibiddel il-qari tal-ġurnata jħalli dak li hu anka f'kull okkażjoni u jemmen dik hija kelma li jagħtina u hekk għamel dakinhar f'Pentekoste. U l-Isqof mill-qari ta' dakinhar jieħu 4 temi partikolari li joffrihomna lkoll kemm aħna għar-riflessjoni tagħna. U l-ewwel waħda illi jieħu hija jirrifletti dwar illi in-nisrani kif ħares lejn ir-realtà ta' madwaru ma jtistax jgħid in-nisrani jibda mill-kultura tal-lum u jingħalaq fiha. Iżda nisrani jrid jibda mill-pjan ta' Alla l-ħolqien li nsibuh fil-kelma ta' Alla. U lejn xiex miexi dan il-ħolqien. Jiġifieri Isqof qed jgħidilna mdawwel mill-kelma ta' Alla. Aħna ma nistgħux nibdew il-kriterji tagħna ma jistgħux ikunu ara il-kultura tagħna llum pereżempju hija favur id-divorzju. Mela isma' aħna rridu li jkollna divorzju. Il-politika timxi mod. In-nisrani
Il-Knisja ma timxiex b'dan il-mod. Il-Knisja ma timxiex għat il-bniedem dak li jrid. Għat il-bniedem dak li jrid. Il-poplu jrid hekk mela hekk. Il-Knisja mhix demokratika. Il-Knisja mhix demokrazija. Il-Knisja għandha missjoni li tkun fidila lejn il-pjan ta' Alla l-bniedem. Il-Knisja mela ma titlaqx minn xieret il-bniedem, il-Knisja titlaq minn xieret Alla l-bniedem. Il-Knisja temmen, il-Nisrani jemmen, ġifri int, ngħid il-Knisja, int bħala Nisrani, mhux daqqatejt mod u daqqatejt ieħor, int bħala Nisrani. Temmen, suppost li temmen għal-inqas, li Alla għandu pjan għall-bniedem. Alla għandu pjan għall-bniedem. Alla għandu pjan għażwieġ u l-familja. Alla ma jridx id-divorzju. Id-divorzju mur kontra r-rieda Alla l-bniedem. Għal kull bniedem, mhux għan-Nisrani biss, għal kull bniedem. Aħna bħala nsara rridu nitilqu mhux miex iridu l-poplu, mhux miex irid jien, għax irid jien personali, x'jaqbel lili, x'jaqbel għall-familja tiegħi. In-Nisrani vera huwa dak li jitlaq, mulej. Xi trid minni? Il-bniedem li mhux Nisrani jgħidlu mulej jiena riddan minnek. Jiena riddan minn ħajti. In-Nisrani huwa dak li jgħidlu mulej. Xi trid minni? Urini x'għandi nagħmel. Aħna sistijaj, fit-tiġdid li l-Knisja għandha bżonn f'Malta, titlaq mill-rieda ta' Alla l-bniedem, mhux il-bniedem xiritu minnu nnifsu. Ħafna drabi l-bniedem li jrid għalih huwa dnub. Akturina l-istorja tal-kelma Alla. U jkun kontra dak li Alla jrid minnu. Il-Knisja ħatibqa' dejjem f'din it-tensjoni, għax il-Knisja titfittex dejjem ir-rieda ta' Alla l-bniedem. U aħna rridu nieħdlu f'dan is-sens li hemm pjan li din teżisti. Li aħna biex niġġeddu ma nistgħux nibnu l-ħajja tagħna, ma nistgħux nibnu l-Knisja, ma nistgħux nibnu l-xulxin ħalli nkunu nibnu s-soċjetà. Kif jidher li jien? Kif inti taħseb li l-opinjoni tiegħek hija daqshekk importanti fis-soċjetà tal-lum? Il-bnien tal-lum daqshekk jaħseb li l-opinjoni tiegħu hija sagrosanta. Hija daqshekk importanti, għandu dritt tal-opinjoni. Ċertament il-bniedem għandu dritt li esprimi l-opinjoni tiegħu. Però l-bniedem illum għandu iktar dritt tal-verità naħseb jien. Li għandu bżonn ikun jaf x'in il-verità u aħna li l-mulej urina dil-verità. Irridu nennu aħna li nsara l-ewwel qabel kollox. Jekk ma nemnuwix aħna, jekk niddubitaw aħna, jekk nagħmlu kompromessi aħna magħha, kif se nsiru xhieda tal-verità, tar-rieda ta' Alla l-bniedem. Dan mhux biss fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja, imma fejn jidħol kollox, fejn jidħol il-ħajja. X'inhija r-rieda ta' Alla l-bniedem. Alla huwa kontra l-abort. Kontra l-eutanasja. Irrieda Alla żwieġ bej raġel wieħed, mara waħda, bej raġel u mara, u mhux bej koppji tal-istess sess. U żwieġ li jibqa' dejjem. Dik irrieda Alla l-bniedem. Dak hu żwieġ. Li lil minn hekk huma relazzjonijiet oħrajn, però mhum żwieġ kif turina kelma Alla u fl-istat naturali tal-bniedem. Aħna rridu nfittxu x'inhu dan il-pjan. X'inhu l-pjan ta' Alla l-bniedem biex il-bniedem ikun ferħan? Fiex il-bniedem se jsib il-kuntentezza tiegħu? Fiex? Il-bniedem illum għandu l-pjan tiegħu, fiex isib il-ferħ tiegħu, sess frenat, drogi, alkohol, lob. Meta l-mulej jurina li Alla huwa l-ferħ vera tal-bniedem. F'kollox irridu nfittxu eżistijaj dan il-pjan ta' Alla għall-bniedem. It-tieni ħaġa li l-Arċisqof isemmi f'dan il-kuntest ta' tiġdid hija il-mixja spiritwali. In-Nisrani llum fi żminijietna jgħidilna hekk. Jinsab fiex jinsab illum in-Nisrani rid ikun f'mixja spiritwali. U x'inhi din il-mixja spiritwali? L-ewwel ħaġa importanti li hija mixja, mela din mhix xi ħaġa li ssir minnhom għal għada. Tkun min jibda jimxi fil-ħajja ikun beda jimxi. Meta tfal jibdew jimxu. Ġifieri jerġgħu jaqgħu xi darba ma tilqux jiġru. L-Arċisqof jiddeskrivi l-mixja spiritwali b'dan il-mod tan-Nisrani li jixtieq li d-dnub tiegħu jitbiddel fi grazzja bil-maħfra. U jixtieq li hu jinbidel bil-grazzja tal-mulej biex jiskopri dejjem aktar l-imħabba tal-missier fih bħala eben jew bint adottiv ta' Alla. Il-mixja spiritwali mela li titlaq mir-realtà tiegħek kif int midneb. Jiena midneb. Jien midneb. Però bil-ħnina ta' Alla bil-maħfra tiegħu din se tibidel fi grazzja.
Hija mixja, hija proċess. Int m'intix kundannata għad-dnub tiegħek hija. Aħna maħniex kundannati għad-dnub tagħna. Sal-mewt grazzja u ħnina biss semma l-bniedem, il-ġudizzju jiġi wara. Il-ħnina tik ċans tbiddel, il-ġudizzju ma jtik ċans tbiddel. U aħna dinawek f'mixja spirituali jeżisti. In-nisran l-lum irid jidħol f'din il-mixja, ma jistax jeħel fid-dnub tiegħu u jarrendi ruħu jgħid għax hekk jien, għax Alla jħobbni kif jien. Alla jħobbok kif int, però biex ma tiqafx kif int. Alla jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Alla jrid jibdlek bl-imħabba tiegħu. Aħna ħafna drabi nirreżistu il-bidla, ma rridux nitbidlu. U xi drabi nsibuha diffiċli nitbidlu, rriduha ma diffiċli. U xi drabi ma rridux, komdi kif aħna nibżgħu nitbidlu. Ġesu jrid jibdlek. Ma rridx iħallik kif int. Id-dnub tiegħek Ġesu ma jridx irraqqaw, irid neħħih minn ħajtek. L-adulterju jrid jeħilsek minnu. Iż-żina jrid jeħilsek minna, l-pornografija jrid jeħilsek minna, is-ser jrid jeħilsek minnu. Id-da jrid jaghfirlek u jeħilsek minnu. Il-ħażen, il-ħama li tgħix fih, il-prostituzzjoni, il-ħmiġ ta' moħħok u ta' qalbek, l-ambizzjonijiet li jkissru lilek, iż-żwieġ, il-familja, l-knisja. Irid jeħilsek minnhom. Ma jrid ifejqek mid-dnub minn dal-ħażen ta' ġewwa fina. Il-Mulej jrid jippurifikana, jaħlisna, jfejjaqna mhux jikkundannana. Jabdil mixja li Alla jibdel, mhux biss jaħfir, ma jibdlu fi grazzja. Fi kotor id-dnub jgħidilna San Pawl, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Melek fi żminijietna naraw kotra ta' dnubiet, aħna l-insara suppost irridu naraw kotra ta' grazzja u nemnu fiha għalina u l-oħrajn. Maħniex insara ta' kundanni, aħna insara ta' salvazzjoni, insara ta' grazzi. Però int qed tagħmel mixja spiritwali. Int verament se tkun parti minn knisja li qed tagħmel mixja spiritwali. Knisja li verament li titqaddes, insara li jaħdmu fuq id-dnub tagħhom ħajtbidlu. L-ewwel qabel kollox mhux tant li noħolqu proġetti ġodda fil-Knisja. Li nivvintaw il-proġetti tagħna. Proġetti tagħna meswa għal xejn. Kif jgħid San Pawl, mhux San Pawl qed mis-Salmi. Għal xejn jitħabtu l-bennejja jekk ma jkunx il-mulej li jibni d-dar tiegħu. Għal xejn il-proġetti tagħna jekk maħniex nagħmluhom f'mixja spiritwali mal-mulej u biss jista' jibni l-Knisja mill-ġdid. U biss jista' jibni s-soċjetà mill-ġdid. Għal xejn itħabtu aħna, għal xejn il-proġetti tagħna, għal xejn. Jifrustrawna aktar għax narawhom falluti. Jekk ma nkunux qegħdin nibnu għall-mulej, maħniex f'mixja. U l-mulej mhux is-soċjetà jibda jibnu l-Knisja, lilek jibda jibni. Meta San Franġisk qallu mur sewwi l-Knisja tiegħek kif tara qed tiġġarraf, kif sewwiha Kristu u Franġisku l-Knisja? Billi sewwu lil San Franġisk l-ewwel. Għalawh mid-dnub tiegħu, ikkonvertih. Hekk irid jibda t-tiġdid. Hekk tibda l-isfida l-Knisja f'Malta. Inbidel int. Inutli rridu s-soċjetà titbiddel. Inutli rridu liġijiet li jaqblu mal-Vanġelu mat-tagħlim tal-Knisja, ma' Kristu. Jekk int m'intix titbiddel. Il-bidla minn hemm tibda mill-konverżjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna rridna nippellaw għal bidliet strutturali u legali meta l-bidla tibda mill-qalb tal-bniedem, ma jfissirx li m'għandix tasaf fuq dak il-livell ukoll tal-liġi, ma mill-qalb tal-bniedem l-ewwel. Il-konverżjoni jeżisti, il-messaġġ ewlieni ta' Ġesu tandrabi huwa l-messaġġ ewlieni tal-Madonna kull darba li tidher bħal mamlet ġewwa Lurd, penitenza, penitenza, penitenza. It-tielet aspetti li l-Arċisqof ikellimna dwaru f'din il-mixja tan-nisran illum hija t-tama. It-tama nikkwota l-Arċisqof tan-nisrani ma tingħalaqx fir-realtà materjali ta' din il-ħajja iżda tinfetaħ għax-xewqa tal-eternità. ċedna t-tama tagħna bħala nsara, aħna maħniex insara taqtuh il-qalb. Għandna tama, però t-tama tagħna ma tinsabx fuq din l-art. Tama tagħna tinsab fix-xewqa l-Alla. Alla li tisejjaħ il-bniedem għal ħajja ta' dejjem, però Alla li sar bniedem f'din id-dinja. Allura t-tama tagħna fil-ħajja ta' dejjem ma ġġelniex inkunu passivi, ma nagħmlu xejn fuq din l-art nistennew kollox fil-ħajja ta' wara. Le, t-tama tagħna tal-ħajja ta' dejjem twassalna biex nimpenjaw ruħna fis-soċjetà tagħna llum. In-nisrani li jistenna l-mur il-ġenna beda jfu zaqqu, ma femx x'jiġifieri tkun nisrani, ma femx. Iktar ma qalbek suppost taħraq għal-ġenna, suppost iktar taħdem fuq din l-art.
biex iġġib is-salt natalla fuq dell-art kif tgħid fil-missierna. Tiġi salt natek. Ikkulli trid int kif is-sema da fl-art, ma mhux fis-sema biss, anka fl-art. It-tama fil-ħajja ta' dejjem titwassalna biex naħdmu fil-Knisja llum. U r-raba' aspett isissej li l-Arċisqof isemminna għal din in-nisrani f'Malta f'dan iż-żmien ta' tiġdid huwa t-talb. L-ewwel komunità jgħid l-Arċisqof imtliet bl-Ispirtu Santu għaliex infetħet bit-talb biex tilqa' l-Ispirtu. Insewa, insija, int min int fil-Knisja. Li int tista' ġġib xi bidla fil-Knisja. Li int tista' ġġib tiġdid. Jekk taħseb hekk int superf. U int min int fil-Knisja. Int superf. Jekk naħsbu li bil-ħidma tagħna se nġibu bidla fil-Knisja, tiġdid fil-Knisja biex iġġedded id-dinja. Jekk naħsbu li bil-ħidma tagħna biss se nġibu l-grazzja ta' Pentekoste, dik supervja. Supervja kbira fil-Knisja. Għandna bżonn nitolbu. Għandna bżonn narfu li aħna niżdajfa, maħniex kapaċi, ma nħallu xejn jitla' rasna. L-ebda pożizzjoni fil-Knisja ma nħalluha titla' rasna. Aħna wkoll għaddejja fil-Knisja. U minnu l-ikbar suppostu għal iżgħar, għaddej ta' kulħadd, il-sir ta' kulħadd, dak il-Vanġelu. Dak Ġesu. Dik l-attitudni profondament nisranija. Għadi, servizz, minn ċejn, int minn ċejn. Minn ċejn. Għaddejja battala ma niswa għal xejn, għamilna biżdak li kellna nagħmlu. Ejjew neħu dis-supervja mill-Knisja eżistijaj. Supervja fit-tmexxija, supervja fis-saċerdoti, supervja fil-lajċi, supervja fir-reliġjużi, supervja fina wkoll. Neqirduha għax dik qiegħda fina. Irridu ma rridux qiegħda fina. Ejjew nitolbu. Għax fit-talb hemmhekk inkunu umli vera. Inkunu quddiem Alla fil-verità tagħna. Nies midimba dajfa però għaċċana l-qawwa tal-Ispirtu li hu jrid jaħdem fina. Jekk mhux se nitolbu, mhux se jkollna esperjenza ta' Pentekoste, ta' tiġdid fil-Knisja f'Malta. Jekk se nagħmlu biss proġetti mingħajr talb, ħanfallu mill-bidu. Mill-bidu minn qabel ma nagħmlu xi ħaġa, aħjar ma nagħmlu xejn. Għax ikun ħela ta' ħin, biżijiet li taqluna li konna narmuhom bil-baħar biex insalvaw, kif għamel il-ġifen li fuq ġie Pawlu għaw Malta. Kellhom ineħħu l-pisijiet żejda biex il-ġifen isalva. Forsi dak li għandna bżonn nagħmlu fil-Knisja. Inneħħu l-pisijiet żejda li għandna, inneħħuhom mhux nilapazzawhom, inneħħuhom irridu, narmuhom il-baħar. Neħilsu minnhom, mhux nibqgħu nġorru l-ktajjen li jorbtuna snin twal fil-Knisja f'Malta ta' pisijiet li qed iqerduna. Bżonn neħilsu minnhom u morru fit-talb. Fit-talb. Hemmhekk nirċievu mill-ġdid il-qawwa tal-Ispirtu. L-Arċisqof għamilna ċara. L-ewwel komunità mtliet bl-Ispirtu għaliex intefet fit-talb biex tilqa' l-Ispirtu, u l-Ispirtu tittilqgħu billi titlob. Titlob. Kif għamlu l-Apostli dis-satin sħaħ ma' Marija. Ejjew immorru għand Ġesu fl-Ewkaristija u nitolbuh fi żminietna, mulej, għati l-Ispirtu tiegħek. Għati l-Ispirtu tiegħek. Ngħidulu. Mulej Ġesu, Ibn Alla l-ħaj, ibgħat l-Ispirtu tiegħek issa fid-dinja. Fil-qlub tan-nazzjonijiet kollha biex ikunu meħlusa mid-deġenerazzjoni morali, mid-diżastri, mid-gwerer. Nitolbu biex kif qalilna l-Isqof hawnhekk, il-miġġi tal-Ispirtu seħħet faqda talba Marija. Nitolbu biex nesperjenzaw aktar il-Madonna fil-Knisja f'pajjiżna, għax fejn hemm Pentekoste. Hija li hija medjatriċi, hija l-avukata tagħna, qed titlob għalina u titlob magħna. It-talba ta' Rużarju fi żminietna fil-Knisja tkun din it-talba ta' Pentekoste ġdid, talba ma' Marija biex il-Knisja tiġġedded fil-grazzja ta' Pentekoste. Ejjew eżistijaj inħarsu bil-futur, b'kuraġġ, b'tama, b'determinazzjoni li b'Ġesu u b'Marija magħna aħna nistgħu nkunu Knisja awtentika, Knisja tal-bidu, Knisja tal-Apostli, Knisja mibnija mhux fuq il-qawwa tal-bniedem l-għarf tiegħu, ma fuq il-qawwa ta' Ġesu, fuq il-qawwa tal-Ispirtu, li fuq kollox hija l-qawwa tal-imħabba. In-nisran illum mimli Pentekoste ta' mħabba u dak li esperjenza l-imħabba tal-Ispirtu, l-imħabba ta' Ġesu biex jipproponija u mhux jimponija, jipproponija lis-soċjetà ta' madwaru.
Għax li maħabba biss tista' tibdel. Jekk nagħmlu dan, il-mulejja. Jagħtina slim.